Il-kolleċ Stella Maris fil-gżira is-sandu arloċ ta' xemx maħdum minn ġebla vulkanika. L-arloċ ġina minn għurat mis ġenerali ta' dill-ordni Alvaro Rodriguez Eċeveria il-li taħtu jaqaw l-skejl kolla la' Saljani fi 82 pajis. Tkompli ta' ġornan Antonija Mikallef. Dalla l-loċ ta' Xemx xu l-uniku fil-dinja maħdum minn ġebla vulkanika, materjali uwa aktar psaħtu mill granit u l irħam ma jitrilu xejn anke jek fuq u jitwaqqaw zjut, għaċtu, jew imbit. Grupp ta' xar persuni il mal-din laħar sena jahdmu fuq l-ideja dal ta' dal-arloġ li wahdu jizen tunnellata. Min barra xur ta' xol fabrika f'taqali, il-ħaddima għattaw dawn l ġemat fil-bitħa tal kulleċ i f'postu l-arloġ. Xol kollu s tlesta u l-istudenti f'dan il kulleġġ ma baqalom xaktar l-skuza li ma jafux hinu, għax kull ma jiridu jamlu u li joqodu bil-wifqa fuq post indikat fuq l-arloġ, u d-del taħħom jimmarka il-ħin. mil ġemad diħla il-ħin li jimmarka jim l-arloċ ikun il-ħin preċiks tal-ġurnata. Palissa billi ninsabu fil-ħin tas-sajf u jħet jozzija mal-ħin li jimmarka id-del fuq l-arloċ. Jwasandaj li flat, l flat on the ground, for instance, u il-body which projects the shadow is vertical, upright. Għax we ovvjament jem ħafna tipi ta' sandajls, eżempju jem sandajls li jeħlu mal-ħajt. Jew sandajs li ma jkunux ellips, jkunu tondi. Allura, to compensate, jkollom il-body which projects the shadow. Um, inclined, eżempju. Il-kulleċ Stella Maris jgħati attenzjoni lill astronomija u dallar loġi dedikat l Sir Patrick Moore, li huwa astronomu ta' fama internazzjonali li fis sena fejn kien anke dan il-kulleċ fejn ta' lecture dwar l-astronomija. L-arloġ ta' xemx un pinġi kollu blidejn.